Papa Ljun XIV mexxa l-ewwel qudiesa tiegħu bħala mexxej tal-Knisja Kattolika fil-11 ta' dalgħodu fil-Kappella Sistina, preżenti l-Kardinali Eletturi. Fl-ewwel omelija tiegħu Papa Ljun XIV saħaq li l-Knisja trid tkun id-dawl fejn hemm id-dlam u qal li l-Knisja trid tħabbrek aktar fejn hemm nuqqas ta' fidi. L-omelija bdija bl-Ingliż. Begin with a word in English and the rest is in Italian, but I want to repeat the words from the responsorial psalm. I will sing a new song to the Lord because he has done marvels. And indeed, not just with me, but with all of us, my brother cardinals. Tard il-ħamis fil-għaxija l-medja tal-Vatikan tippubblika filmati esklusivi mill-Kappella Sistina. Dawn huma l-ewwel momenti minn l-Kardinal Amerikan u Agostinjan Robert Francis Prevost aċċetta li jmexxi l-Knisja Kattolika u jidher jingħata applaws twili mill-kulleġġ tal-Kardinali u mbagħad jidher jitlob waħdu fil-Kappella Pawlina tal-Palazz Apostoliku u mill-ġdid qalb il-Kardinali. U fil-għaxija, il-Papa jidher man-nies minnu fih, jagħmel sorpriża lir-residenti tas-Sant Uffizzjo fejn għandu l-appartament tiegħu, iżurhom, isellmilhom u jbarikhom. Intant dalgħodu uħud mill-kardinali li ntlemħu barra l-Vatikan istqarru mal-midja s-sodisfazzjon tagħhom għall-elezzjoni tal-Papa l-ġdid u nnotaw l-għażla tiegħu f'qasir żmien minkejja li l-kulleġġ tal-kardinali kien diversifikat ħafna.